F'inqas minn xarejn il-Prim Ministru Laurence Gonzi tilef il-maġġoranza fil-Parlament u ma rnexxilux jikseb il-maġġoranza fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali f'nofs il-pajjiż. Madankollu sigħat biss wara li l-Partit Nazzjonalista tilef l-elezzjonijiet tal-Kunsilli, Laurence Gonzi qal li ma kienx veru li huwa tilef il-maġġoranza fil-Parlament. Il-maġġoranza għall-Partit Nazzjonalista żamma, kieku ma żammiex, kieku tilef il-maġġoranza b'fiduċja fil-Gvern, kieku il-Partit Nazzjonalista qiegħed fl-Oppożizzjoni bħalissa. Madankollu l-għada li l-Prim Ministru Laurence Gonzi għamel din id-dikjarazzjoni, il-Gvern għażel li ma jlaqqax il-Parlament. One News jinsab il-format li l-Gvern qed jiġġustifika dan billi jgħid li d-deċiżjoni ttieħdet minħabba li kien hemm l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali fit-tmiem il-ġimgħa. Madankollu l-web tal-Grupp Parlamentari Laburista Joe Mizzi jgħid li l-Gvern illu sam il-bidu ta' din is-sena jipposponi l-voti li fihom jista' jintalab li jkun hemm division. L-unika vot li fih intalab division li ttieħed din is-sena kienet il-mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern li waslet biex Laurence Gonzi tilef il-maġġoranza parlamentari. Li lessa fil-Parlament huma dawk mozzjonijiet illi dwarhom żewġ naħat u li ma jkunx hemm vot jiġifieri jista' jieħed division. Il-Prim Ministru Laurence Gonzi qed jibqa' wkoll jirrifjuta milli jlaqqa l-Parlament jekk ma jkollux id-deputati kollha f'Malta. Jidher fiċ-ċar jiġifieri li qed jevita kull mezz milli jiġi fil-Parlament biex jittieħed division. U dina turi li l-Gvern huwa instabbli anke fil-Parlament u dan ma jistax jipposedek għax il-pajjiż ma jaflaħx għal dawn l-affarijiet huma min ikun qed jagħmel hekk ikun responsabbli. Fl-istess waqt il-Leader of the House, il-Ministru Carmif Sud Bonnici, qed jibqa' wkoll jirrifjuta li jistabbilixxi data ta' meta għandha tkun diskussa l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni fuq il-ġustizzja u l-intern f'pajjiżna, oqsma li Mifsud Bonnici nnifsu kien responsabbli għalihom it-tnejn sal-bidu ta' din is-sena. Hemm mozzjoni importanti dwar il-ġustizzja u l-intern u jiena nemmen li jekk il-Gvern jemmen li l-affarijiet mhix insolvu fl-intern u fil-ġustizzja għandu jressaqha u din naturija oħra wkoll il-problemi li għandu l-Gvern anke f'dan il-qasam.